L-istaġun tal-festi f'pajjiżna jilħaq l-qofol tiegħu il-ħamis hekk kif pajjiżna ċċelebra l-festa ta' Santa Marija li qed tiġi ċelebrata f'7 parroċċi, 6 f'Malta u waħda f'Għawdex. Min barra li Santa Marija hija festa pubblika tiġi ċelebrata kull sena fil-Mosta, fil-Qrendi, fl-Imqabba, f'Ħalaxa, fil-Gudja, f'Ħattart u fir-Raba ta' Għawdex. Tiġi ċelebrata wkoll fil-Knisja l-Qadima ta' Bekirkara. Fit-tmiem il-quddies kull lokalità jkollha l-marċi tradizzjonali u brijużi filwaqt li filgħaxija jintlaħaq il-qofol bil-purċissjonijiet. L-assunta tkun ċelebrata wkoll f'Ħaddingli, l-Imġar u Żebbuġ Għawdex il-Ħadd li ġej. Il-festa ta' Santa Marija marbuta wkoll ma' dak li seħħ f'nofs it-tieni Gwerra Dinjija meta fl-1942 propju fjum il-festa fil-port il-kbir daħal it-tanker Ohio. Min flotta ta' 14 bastiment merkantili li telqu lejn Malta bi provvisti u munizzjon f'dik li kienet imsejħa bħala Operation Pedestal kienu biss 5 bastimenti li waslu Malta wara battalja qalila b'attakki minn ajruplani tal-gwerra u sottomarini Ġermaniżi u Taljani. L-iktar wieħed importanti kien it-tanker Ohio. Operation Pedestal kienet meqjusa bħala vitali għall-għejxin ta' Malta f'dak li baqa' imsemmi bħala il-konvoj ta' Santa Marija.